Fl-aħħar 10 snin kważi rdoppjaw in-nisa li jaħdmu fis-settur pubbliku u li jinsabu fl-ogħla ħames skali tal-Gvern. Dan ħareġ minn tagħrif li tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament waqt li kien qed iwieġeb għal mistoqsija parlamentari. Fl-2010 kien hemm inqas minn 25% tal-impjegati nisa fis-settur pubbliku li kellhom pożizzjonijiet għolja. F'temp ta' 10 snin din ir-rata kważi rdoppjat u telet għal madwar 46%. Jirriżulta li l-akbar żieda tan-nisa pożizzjonijiet għolja fis-settur pubbliku ġiet irreġistrata is-sena l-oħra fuq is-sena ta' qabel. F'pajjiżna 40% tan-nisa li jaħdmu għandhom pożizzjonijiet eżekuttivi jew maniġerjali u minn tagħrif li ngħata fil-Parlament kien hemm żieda wkoll ta' aktar minn 450 mara li daħlu fid-dinja tax-xogħol. Mill-2013 l-hawn kien hemm żieda ta' 27% tan-nisa li jaħdmu. Din iż-żieda ġiet b'riżultat ta' riformi li daħħal l-Gvern Laburista fosthom is-servizz ta' childcare b'xejn kif ukoll l-in-work benefit.